full of potential. A simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek il dawk li jitbedu mit-triq tajba u bektejnhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li unisrani bijet minnu kull ma jtebbal dal-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jek jiexu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal-dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktib tal-Esodu. F'dak iż-żmien, Mosè u Aaron għamlu dawn l-ġubijiet kollha quddiem il-Farawn. Imma l-mulej webbes qalb il-Farawn u dan ma telaqx lill-ulied Iżrael mill-art tiegħu. Il-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lill-ġema kollha ta' Iżrael u għajdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol. Hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dax-xahar, meta l-ġema kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u d-dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi b'ħobs bla ħmira u b'ħaxix morr. Tiklu xejn minnu nej jew molli fl-ilma imma mixwi.
rasu, riġlejh u l-ġewwieni. U tħallu xejn għal-filgħodu, kull ma jibqa' għal-filgħodu aħarquh u tikluh hekk. Għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bl-għaġla. Din il-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob il-kull minnu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien Jaħweh, id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien x'ħin nara d-demm nibqa' dej. U ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifħira u intom tħarsuh bħala festa tal-mulej. Iżommu din l-osservazzjanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Nollu l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Xirrott lill-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Flimkien, nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Għażiża f'għajnejn il-mulej hi il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien għaddej tiegħek, bin il-għaddejja tiegħek. Int ħallejtli l-irbit tiegħi. Flimkien, nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Lilek nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intemm lill-mulej il-wediet tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Flimkien, nollu l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Darba waħda s-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruqa. Issa lid-dixxipli tiegħu ħadhom il-ġuħ u bdew jaqtaw iżbul u jikluh. Imma rawhom il-Fariżej u qalulu ara id-dixxipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswix nhar ta' sibt. U qalilhom ma qrajtux x'għamel David meta kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu. Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u kien il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li law u lanqas dawk li kienu miegħu ma kienu jistgħu jiklu minnu imma l-qassisin biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li nhar ta' sibt il-qassisin fit-tempju jiksru s-sibt bla ma jonqsu. Ngħidilkom li hawnhekk għaw minnu aqwa mit-tempju. Dik kieku kontu tafu xi jfisseru l-kelmiet ħnien għar-rit u mhux sagrifiċċju, ma kontux tikkundannaw lil minnu bl-ħtija. Għax bin il-bniedem huwa sit is-sibt. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tikkundannaw lil minnu bl-ħtija.
Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu lill-Fariżej jakkuża li qed jagħmlilhom meta huma għamlu ilment fuq id-dixxipli tiegħu. Dan kien għaddej Ġesu miexi hemmhekk minn għalqa miżruha u d-dixxipli tiegħu billi ħadhom il-ġuħ bdew jaqtgħu iżbul mill-għalqa u jikluh. U l-Fariżej ilmentaw ma' Ġesu fuq dak li kienu qed jagħmlu d-dixxipli. Ma kienx minħabba li huma kienu qegħdin jaqtgħu iżbul mill-għalqa u jikluh għax dak kien permess mill-liġi Ludija. Imma għax dan kien qed jagħmluh f'jum is-Sibt. Għalihom is-Sibt kien jum sagru u verament hekk kien skont ma' Alla stess kien qalilhom skont il-kmandamenti ta' Alla. Kellhom iħarsu jum is-Sibt. Imma li ġara kien li wara li Alla tom il-kmandamenti fosthom dan, imbagħad huma żiedu ma' żmien diversi regolamenti. X'tista' tagħmel u x'm'għandekx tagħmel nhar ta' Sibt biex inti tħares is-Sibt, jiġifieri il-ħidma li ma tistax tagħmel. U daħlu f'ħafna irqaqat li kultant spiċċaw biex għamlu jum is-Sibt minflok jum sabiħ fejn tiltaqa' ma' Alla, fejn tiddedika l-ħin lilu. Ħafna piżijiet li trid iġġor nhar ta' Sibt f'jum il-mulej. U għalhekk ir-reazzjoni ta' Ġesu kienet qed jikkota hawnhekk lill-profeta Ħosea meta qal ħniena rrid u mhux sagrifiċċju. Fil-profeta Ħosea naqraw il-mulej jgħid tieba rrid u mhux sagrifiċċju li tarfu lil Alla rrid u mhux vittmi maħruqa. Jiġifieri l-iktar importanti mhux dak li jidher minn barra li qed tagħmel bħal vittmi li kienu joffru lill-mulej, imma l-qalb. Li l-qalb tkun tassew qalb maquda ma' Alla u mimlija bl-imħabba tiegħu. U għalhekk qalb mimlija imħabba, mimlija ħniena li tgħader li tfittex tassew il-ġid tal-bniedem. Jien nixtieq li nieqfu fuq din is-silta u naraw xi punti li jgħid Ġesu importanti għal ħajjitna. Meta hu jgħid tikkundannaw il-minnu bl-ħtija, qed jgħid il-Fariżej, din fiha diġà messaġġ importanti għal ħajja tagħna. Għax jista' jiġrilna aħna wkoll li niġġudikaw u nikkundannaw u dan mhux biss f'moħħna imma bi kliemna u nagħmlu dan anki lil min ma jaħti xejn. Kultant issiba din anke fuq il-midja soċjali li mal-ewwel wieħed jaqbad u jikteb hemmhekk kliem ta' ġudizzju ta' kundanna u kultant jeħel minnu bl-ħtija. U għalhekk lilna l-koll dan huwa messaġġ importanti li aħna noqogħdu attenti fi kliemna ma jkunx kliem ta' ġudizzju ta' kundanna, speċjalment meta lanqas inkunu nafu l-affarijiet sew u nafu li huwa l-mulej ukoll li jista' jaraf tassew il-qalb. Ma rrid insemmi hawnhekk ħaġa oħra wkoll meta Ġesu jgħid tikkundannaw il-minnu bl-ħtija. U rrid insemmi s-sitwazzjoni terribbli f'Gaza fejn qed jiġri dan. Nies innoċenti maqtula, nies li qed jistennew għall-ikel maqtula.
kif jista' il-bniedem jasalsaw. Biraħ smajna wkoll illi kien hemm Knisja Kattolika, l-unika Knisja, l-unika parroċċa Kattolika hemmhekk li sfat ukoll il-mira ta' attakk, mietu n-nies, ferew ukoll lill-kappellan ta' din il-komunità, il-parroċċa tas-Sagra Familja hemmhekk f'Gaza, hija xi ħaġa terribbli. Qed jikkundannaw in-nies bl-ħtija, in-nies innoċenti. Tista' tgħid ħadd żball imbagħad u tgħaddiha ħaġa oħra. U żball wara l-ieħor suppost teqret in-nies, teqret il-poplu. Din hija ħaġa kera immens, terribbli. U għalhekk insemmiha jien għaliex aħna għandna nikkundannaw il-qerda ta' nies innoċenti, il-qerda ta' nies li qed jagħmlu huwa qed jippruvaw jgħixu ħajjithom bħal din il-komunità Kattolika, xi kultant ukoll inqatlu meta qed jistennew għall-ikel biex jieklu. Hija tassew ħasra li dan jiġri fi żmienna. Irid insemmi fil-fatt dak li jgħid Ġesu hawnhekk ħniena rrid u mhux sagrifiċċju għax Ġesu lilna ħeġġiġna li jkollna tassew qalb mimlija umanità. Li aħna nagħtu każ tal-persuna, ir-rispett sħiħ leha li d-dinjità tagħha, li l-ħajja tagħha. Hemm irridu nibdew, hemm inkunu tassew qed nagħtu glorja lil Alla, hemm tassew inkunu qegħdin niċċelebraw l-għaqda tagħna mal-Mulej. Meta ngħixu tassew f'din l-imħabba tiegħu u nwasslu verament l-imħabba tiegħu. U għalhekk it-talba li nixtieq nagħmel għalina l-koll hija biex aħna narfu dil-kelma ta' Ġesu, narfu li l-ewwel jiġi l-bniedem u l-ġid tiegħu u li dak kollu li jitlob minna l-Mulej u ndirizzat għalhekk u nitolbu biex aħna ngħixu tassew dak li rrid minna l-Mulej, din l-imħabba, din il-ħniena, din il-kompassjoni, b'mod li tassew inkunu qegħdin naqdu id-dmirijiet tagħna b'umanità kbira. Resqu it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja li jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej ħalli aħna dejjem ngħixu din il-kelma li jettilna inti fl-Evanġelju llum qalb mimlija mħabba u ħniena li tfittex li tgħix l-imħabba tiegħek mal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm bniedem sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk il-pajjiżi, dawk in-nies li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu llum speċjali wkoll għal poplu ta' Gaza, speċjalment ukoll għall komunità Kattolika mill-qut hemmhekk u għal dawk kollha li għaddejjin minn żmien diffiċli nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem biex int Mulej tilqahom fi ħdanek tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattant qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej li l-offerti li Knisja qiegħda tagħmillek jew titolbok u għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Ożanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo, mal-Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha,
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nesqu sikwiet lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben
u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Nofru dan il-Rożarju l-lum għal komunità kattolika ta' Gaza u għal poplu kollu ta' Gaza fit-tbatija li qed għaddej minna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenereweh kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaċellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija malla tloppalina mid-imbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerer weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kienu inkurunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nobietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina għadda ħamniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerer weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nobietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet talina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneri kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat tal-agonija miet. Mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina għannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan pirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kiber kinti fossi nisan pirek kifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina l-intijomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dubitna, ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlowa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk rajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, id-daħħannix fit-tiġrib izdaħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kimber kinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloppalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla. Henna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddisalla. Henna lina. Trinita qaddisalla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Ommalla. Itlopalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħnina. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. Muxebba. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. Liżjed safja. Itlopalina. Liżjed nadifa. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-pariri tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollu kaqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mera ta' dusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħtana. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlopalina. Bib ta' sema. Itlopalina. Kewba ta' filgħodu. Itlopalina. Seħħa tal-morda. Itlopalina. Kien tal-midinbin. Itlopalina. Farax tal-migranti. Itlopalina. Farax tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħarruf talna li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej.
ħaruftalna li tneħħi drobiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalna li tneħħi drobiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaħ ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażlu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani. Itlob għalina. Intom għaddisin protettori tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħpetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorju s-saħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddesin kollha tiegħu.